Il-21 ta' Ġunju jimmarka l-bidu tal-istaġun tas-sajf. Kif evidenti f'waħda mill-aktar bajjiet popolari fil-pajjiż huma ħafna li diġà bdew jiffrekwentaw. Il-bajjiet f'pajjiżna min biex qatta' ħin ta' kwalità flimkien u min forsi biex jixxemmex u jieħu l-opportunità biex jieħu xi ftit tal-kulur ukoll. Tkellimna mas-Supritendent tas-Saħħa Pubblika biex tgħidilna kif l-aħjar nieħdu ħsieb saħħitna b'mod partikolari il-ġilda tagħna minħabba x-xemx qawwija li tant hija magħrufa illi taħkem lil pajjiżna matul ix-xhur sħan tas-sajf. Importanti ħafna kemm jista' jkun nevitaw li nkunu fix-xemx, speċjalment f'ħinijiet fejn ix-xemx tkun iktar qawwija li hija bejn wieħed u ieħor bejn 11 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar. Jekk aħna għandna bżonn li noħorġu fix-xemx, importanti li aħna nipproteġu lil nfusna billi nilbsu il-biss fejn tagħti iktar, tilbes il-biss ukoll iktar ħafif biex inti ma tisħonx u anke li tilbes nuċċali tax-xemx biex nipproteġu l-għajnejn u anke li tilbes kappell. Il-Professur Gawġi saħqet li min ikun fix-xemx huwa kruċjali li jagħmel il-krema l-protezzjoni u jara li s-sunblock li jixtri jagħti protezzjoni kontra żewġ tipi ta' raġġi li jeżistu. Meta aħna nażlu sunscreen, importanti li nażlu sunscreen li jipproteġi kemm għal UVA u kif ukoll għal UVB u li jkun ta' sun protection factor li jkun għoli. Importanti wkoll li meta nużaw is-sunscreen napplikaw regolarment u li aħna nagħtu l-ġisem tagħna kollu blejer li huwa biżżejjed biex tipproteġi lilek nifsek. Jekk inti tinżel dawn, importanti li inti terġa' tapplika dan is-sunscreen. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika appellat biex saħħitna nieħdu ħsiebha kullimkien, anke min ikun id-dar jew f'uffiċċju x-xogħol billi wieħed jażel postijiet aktar friski u jingħalqu l-purtiri jew it-twieqi biex ma tidħolx ix-xemx. Importanti wkoll ix-xorb regolari tal-ilma u l-ikel frisk. Nieħdu ħsieb iktar l-anzjani u nies li huma vulnerabbli u noqogħdu attenti anke aħna nżommu kuntatt magħhom u anke ninkoraġġuhom biex huma jixorbu regolament. Nafu li l-anzjani jkunu qegħdin ikollhom inqas dak il-sensazzjoni li għandhom laċċ għaliex ma jħossuhx dan, allura għandhom tendenza li ma jixorbux. Ninkoraġġuhom biex huma jkomplu jixorbu ħalli bekk aħna nistgħu nevitaw komplikazzjonijiet.